L-ekonomista Lino Spiteri stqar li l-mod kif il-Partit Nazzjonalista qed jikkritika l-programm tac-Ċittadinanza b'investiment huwa responsabbli u taħsara għal Malta. Dal-pajjiż li tkun governabbli, biex ikun governabbli, kulħadd irid jiġbed ir-responsabbiltajiet tiegħu. F'dal-każ l-Oppożizzjoni mhux qiegħda tagħmel hekk, qiegħda tagħmel ħsara lil Malta. Din l-attitudni mhijiex denja ta' oppożizzjoni xierqa u serja u għal dassant il-Partit Nazzjonalista għandu jerfa responsabilità u mhux oġġezzjona dan il-programm tac-Ċittadinanza akkosta kollox. Li teqpa' sejjer tajt illi kollox ħażin u jekk jitla' fil-Gvern xi darba l-Partit Nazzjonalista ħassar kollox dik mhux ħaġa serja. Lino Spiteri fakkar li meta l-Partit Laburista kien fl-Oppożizzjoni kien jagħmel kritika tiegħu fir-rigward tal-privatizzazzjoni iżda mbagħad kien jiddeċiedi l-Gvern. Kieku l-Gvern Laburista għamel hekk fir-rigward tal-privatizzazzjoni, pereżempju, ma kienet tiġi privatizzata l-ebda entità, imma l-Oppożizzjoni għalkemm ma qabliex mal-privatizzazzjoni offriet il-kritika tagħha u mbagħad iddeċieda l-Gvern. Lino Spiteri qal li fl-opinjoni personali tiegħu il-programm jista' jkun irfinat aktar iżda żgur li kif ġie modifikat se jgħin biex jitkabbar id-dħul finanzjarju tal-pajjiż huwa kellu kliem ta' tifħira l-programm tac-Ċittadinanza b'investiment. Bħal kull ħaġa oħra li tista' ġib xi ħaġa tajba li Malta, l-iskema darba li ġiet irranġata u forsi tiġi rranġata iżjed, tikkontribwixxi għal dħul fil-pajjiż hija ħaġa tajba.